Il-Partit Nazzjonalista se jibqa' jaħdem favur l-ugwaljanza bejn is-sessi biex ħadd ma jibqa' lura, kemm fil-ħajja ta' kuljum u anke fil-post tax-xogħol. Hekk sqarret il-kelliema tal-Partit Nazzjonalista l-Ugwaljanza Grazzjella Tard-Previ waqt konferenza tal-NCPE bit-tema Insaħħu l-ugwaljanza fejn sejrin. Konferenza li indirizzat is-sitwazzjonijiet li ta' kuljum diversi persuni jgħaddu minnhom fid-daw tal-ugwaljanza bejn is-sessi. Id-deputat Grazzjella Tard-Previ spjegat kif minkejja li pajjiżna mmexa l quddiem fejn jitlu d-drittijiet tan-nisa xorta waħda għadna naraw lil mara li mhix smata biżżejjed għadha tiġi mwarba u f'ċertu sitwazzjonijiet lanqas biss tiġi rispettata. Il-kelliema l-ugwaljanza saħqet li ma jistax ikun li pajjiżna għandu jara każijiet ta' fastidju sesswali fil-post tax-xogħol bħal każ li kien seħħ fl-Orkestra Nazzjonali. Grazzjella Tard-Previ fakret li r-realtà urietna kif in-nisa jisfaw vittmi ta' fastidju sesswali aktar mill-irġiel. Fil-fatt statistikaturi li 3 minn kull 4 tal-vittmi ikunu nisa, filwaqt li wieħed minn kull 3 biss jirrapportaw każi ta' fastidju. Ifakret kif l-abbuż u l-fastidju sesswali ikunu kaġun ta' ostakli fil-post tax-xogħol b'riżultat li l-vittmi jispiċċaw isofru minn problemi tul ħajjithom. Għal din il-konferenza li saret ftit jiem wara l-Jum Internazzjonali dedikat lil-mara attenda wkoll fost l-oħrajn il-kelliem tal-Partit Nazzjonalista tas-settur tax-xogħol Ivan Castello. Il-Kummissarju tal-NCPE Rinella Viera tkellmet dwar l-importanza li l-proposti preżentati ma jibqgħux jiġu ignorati mill-Gvern hekk kif lan tagħhom hu biss li jagħti d-dinjità lil kull persuna f'pajjiżna. Isaħqet li l-fastidju sesswali ma nsibuhx biss fil-postijiet tax-xogħol iżda anke fil-ħajja ta' kuljum b'ħafna persuni ma jafux x'għandhom jagħmlu f'każ li jispiċċaw vittmi.